L-Odwa Tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum il-31 ta' Jannar l-aħħar jum ta' dan l-ewwel xahar tas-sena infakru lil San Juan Bosco. Twilet fl-1815 iżjed minn 200 sena ilu u miet fl-1888. Għadu preżenti fostna fl-ulied spirituali tiegħu l-familja Salesiana u ħadem ħafna f'Torino ta' żmienu għaż-żgħażagħ. Illum nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Juan Bosco għaż-żgħażagħ kollha tagħna, għall-edukaturi tagħhom, mod speċjali għall-familja spirituali tiegħu għas-Salesiani. U nixtieq nitolbu ħafna biex il-mulej iħares liż-żgħażagħ tagħna mill-pjaga tal-vizzju ta' droga li qed twassal għall-qerda tagħhom u anke ta' ħaddieħor. Il-mulej ħenna lina u bl-interċessjoni tal-Qaddis li tant ħabb liż-żgħażagħ b'imħabba safja u ta' ħajtu għalihom jipproteġi liż-żgħażagħ tagħna minn dan il-vizzju. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int lażilt lis-saċerdot San Juan Bosco biex ikun missieru mgħallem taż-żgħażagħ. Imla lilna wkoll bl-istess ħeġġa ta' mħabba biex infittxu l-erwieħ u naqdu lilek biss. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltana flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu niġru it-triq tal-prova li għandna qudiemna. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, la darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba kbira ta' xieda, ejjew nwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malajr fixkilna. U b'qalbna qawwija nibqgħu niġru it-triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok lena li kellu quddiemu għata s-salib bla xejn ma qies il-għajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li qatt għal oppożizzjoni kbira min-naħa tal-mitinbin biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra dnub qatt ma żammejtux hekk jibes li wasaltu biex xerrittu demkom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Sarm risponsorjali ngħidu flimkien ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Irrott il-wedid tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jieklu l-fqajrin u jiġbaw. Ifaħru l-mulej dawk li jfittxuh. Ħatejx qalbhom għal dejjem flimkien ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Jiftakru it-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u qudiemu jinxteħtu r-razzetz kollha tal-ġnus flimkien ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Lilu iqimu il-bnedmin li jmutu u
Quddiemu jmil kull min niżel ġo trab. Flimkien ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Għalih tgħix ruħi, lilu jaqdi n-nisel tiegħi. Ixandru l-sidi lin-nisel li għad jiġi, ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwielet. Dan għamlu l-mulej, flimkien ifaħruk mulej dawk li jfittxuk. Kristu refa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mard tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Damma li raħ inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfieq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira mixja warajh, kulħadd iross fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ bati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha u mhux biss ma swila xejn imma talli marret għall-ar. Meta sema b'Ġesu ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u missitlu l-mantar għax qalet jekk immissim qar il-mantar tiegħu inkun imfejqa. U f'daqqa waħda t-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieq mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn mill-kotra u staqsa min mess lill-mantar. Id-dixxipli tiegħu qalulu: qiegħed tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jari l-maħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara trid trod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu sewwa kollu. Għalilha binti, l-fidi tiegħek fejqitek, mur bisliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u li dan qalulu: bintek mietet, għalfejn tħabtu iżjed li mgħallem. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: tibżax, biss inti emmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni hu Ġagbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħalu qalilhom: dan l-istorbju kollu, dan il-biki, u għalfejn. It-tfajla mhix mejta ma rieda u qabdu jiddieħku bih. Immu keċċihom il-koll il-barra, ħamihom lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha talita kum, jiġifieri t-tfajla qiegħed ngħidlek qum. Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mibluħajn bil-għaġeb u wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnattfu minnu min. F'dan l-episodju l-Evanġelista San Mark jagħtina żewġ narrattivi stejr ta' fejqan. U hemm xi affarijiet li jsieħbu il-fejqan, anzi fil-każ ta' tfajla ir-ritorn mill-mewt ta' dawn iż-żewġ nisa, waħda anzjana u l-oħra żagħżugħa.
u hija li Ġesu jidħol f'kuntatt magħhom, il-mara li kienet ilha tbati 12 sena mit-tnixxija tad-demm titfejjaq malli tmiss il-mantar ta' Ġesu. Imma b'fidi kbira, imqarjek miss it-tarf tal-mantar tiegħu tgħid infieq. U jistaqsi madam min messni, min għamel dan lat ta' fidi tant qawwi li tmiss il-mantar ta' Ġesu u għandek il-fidi li tidħol f'kuntatt miegħu u tfieq. U anke dan il-missier ta' din it-tifla, ma nafux x'isima t-tifla, nafu x'ismu l-missier Ġajru. Jinxteħed f'riġlejn Ġesu jitolbu bil-ħniena biex iqiegħed idejh fuq it-tifla, imiss it-tifla tiegħu u jitfieq. Sa dan it-tant u sejjer liha din tmut. U Ġesu ikompli jagħmel kuraġġ lill-missiera tibżax, inti emmen. Ikollu jaffaċċa id-disprezz ta' min jiddiħak bih. Jieħu 3 xhieda miegħu, it-3 apostli li seraħ fil-glorja fuq it-Tabor u fl-agonija fl-Ort tal-Ġetsemani. U jidħol ħdejn din it-tifla u jgħidilha tfajla qiegħed ngħidlek qum. Dawn 12 sena li jimmarkaw l-istorja ta' daw iż-żewġ nisa. Għax meta twildet din tifla ta' 12 sena, il-mara mardet. Waħda ilha marida 12 sena u t-tifla għandha 12 sena wkoll. Interessanti dan id-dettall ċkejken. Meta timrat il-mara titwilet ukoll din it-tifla li Ġesu 12 sena wara se jqajjimha mill-mewt, se jreġġaħħa lura mill-mewt. U kellhom din ix-xorti jiltaqgħu ma' Ġesu, aħna wkoll għandna x-xorti niltaqgħu ma' Ġesu. Imma l-laqgħa tagħna miegħu fil-kelma tiegħu, fis-sagramenti tal-Knisja, fl-imħabba ta' bejnietna. Qiegħda titrasformana, qiegħda tfejjaqna. Ta' min nistaqsu din. U waqt li naħsbu f'din it-tifla ta' 12 sena li il-Mulej Ġesu jirritorna għall-imħabba tal-ġenituri tagħha u niċċelebraw il-festa ta' San Ġwan Bosco u nitolbu ħafna żgħażagħ tagħna. Iż-żgħażagħ tagħna ta' 12 sena jagħmlu l-griżma. Ħafna drabi jgħidu l-kappellani jiġu għall-griżma u mbagħad wara ma tarhomx. Wara ma tarhomx. Ejjew nitolbu li iż-żgħażagħ tagħna li jirċievu id-don tal-Ispiritu Santu ta' 12 sena jirritornaw għal-ħajja tal-Knisja. Biex jgħidulu issa fader daqshekk ta' għamilna l-griżma, issa mbagħad jekk niddeċiedi niżżewweġ nerġgħu niltaqgħu. Jekk le ma jimpurtax insellimlek fit-triq. Aħna għandna bżonnu l-Ġesu l-aħwa. Jew nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna li jsibu wkoll min iressaqhom lil Ġesu b'imħabba safja, b'entużjażmu u b'ferħ u jgħallimhom tassew li l-kuntatt ma' Ġesu jagħtina paċi kbira u fejqan tassew. Ejjew nafdaw li żgħażagħ tagħna fl-interċessjoni ta' San Ġwan Bosco li l-ulidu spiritwali għallimhom l-aħwa aħna li żgħażagħ nagħmluhom il-ġid billi nħobbuhom ħafna. Kultant aħna nitilfu l-paċenzja bejnietna għal xulxin. Ejjew nitolbu bl-eżempju tal-qaddisin ikollna din il-qawwa li nħobbu tassew xulxin, nieħdu paċenzja b'xulxin, inkunu ta' eżempju sabiħ għaż-żgħażagħ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal min tbiegħat minn Ġesu forsi minħabba xi eżempju jew xi kelma jibsa tagħna biex il-Mulej iħenna għalina
u jfakkarna li fil-kuntatt miegħu hemm ħafna paċi, hemm ħafna ferħ, hemm il-veru fejqan. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. Nitolbuk ħafna għall-familja Salesjana biex ikomplu jkunu fostna preżenza sabiħa ta' mħabba u dedikazzjoni. U għalina wkoll nitolbuk tfejja il-pjagi tar-ruħ tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollu. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek bġieħ San Juan Bosco biex ikun ta' glorja għalik u ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħli l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Juan Bosco, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Is-saħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej. Inti lajn ta' kull lusija. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbu l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apposti tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
jitolbu. It-qarbina mqazzel li għamilna mulejt ħejjina l-lena ta' dejjem li staqlu San Ġwan Bosco tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għaż-żgħażagħ kollha tagħna bl-interċessjoni ta' San Ġwan Bosco, fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġezzemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalna tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi li bernu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, minbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missi li bernu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur Tanżu Kristu ġie mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-dbatija meta s-Sinjur Tanżu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria l-Missieru l-Benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnatu li teva. Lilek nitnidu aħna nibkun olfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Emel avukata tagħna dawallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina uridana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti bis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfر minnu ħati għalina. La ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria l-Missir l-Benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriju jiddifuhom. fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal Kristu btana. il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlista minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarium Qaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja.
Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Juan Bosco, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla lina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bnieden, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbirhom Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.